Fil-jiem li ġejjin daw koll li se jmorru bil-karozza li l-inħawi taħallu Azzurri u Ħall-Kirkop se jsibu ma' wiċċhom bidla fit-toroq ta' minn fejn jgħaddi t-traffiku u allura aktar stennija fit-traffiku. Dan kif mill-ħamis 6 ta' April se jkun hemm devjazzjonijiet ġodda ta' traffiku minħabba l-proġett tal-ajruport u l-mini ta' Ħall-Kirkop. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon intqal li dan it-tibdil fit-toroq se jħalli impatt kbir fuq it-traffiku. Bis-sewwieqa qed ikunu mħeġġa biex jevitaw l-akwati jew inkella jaħsbu aktar kmieni. Dan il-proġett kellu barax ta' kritika mill-pubbliku ġenerali minħabba nuqqas ta' pjanar li kien hemm fis-sistema tat-traffiku. Taħwit kbir milli ma toroq setgħu jgħaddu s-sewwieqa, diżastru fis-sinjali tat-traffiku u anke biża' li setgħu jseħħu inċidenti fatali. NetNews staqsa lil kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta jekk setax kien hemm pjanar aħjar fl-implementazzjoni ta' dan il-proġett. Huwa proġett kbir, huwa proġett komplikat, għaliex qed ngħidlek, għaliex huwa proġett li qed taħdem u bit-traffic kollu il-ħin kollu għaddej ma tistax tagħlaq aċċess għall Freeport, ma tistax tagħlaq aċċess għall-airport. Jien dejjem ngħid li nistgħu nikkomunikaw aħjar. Jien naħseb li dejjem hemm xi wieħed x'improvja, għalhekk il-kritika huwa tajjeb li tismaħħa u tieħu passi fuqha. Ivan Falzon ammetta li f'dawn l-aħħar xhur il-pubbliku kellu jgħaddi minn sagrifiċċju kbir minħabba taqlib li kien hemm f'dawn it-toroq, b'konsegwenza li ħafna nies qattaw sigħat sħaħ imweħħlin fit-traffiku f'dawn l-inħawi. Fil-fatt waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet Falzon talab lin-nies biex jagħmlu l-aħħar sagrifiċċju fejn skontu kien ippjanat minn qabel li dawn it-toroq jingħalqu fi żmien tal-festi tal-Għid il-Kbir, perjodu fejn għalkemm l-istudenti ma jkollhom skola u bosta jieħdu lif għal dan iż-żmien tas-sena, in-nies joħorġu aktar u għalhekk l-ammont tat-traffiku jaf ikun ħafna ikbar minn kemm kien pjanat. Bivan Falzon jammetti li dan il-proġett kien mifni minn numru ta' problemi, fosthom problemi ta' disin, ta' dawmin u problema ta' nuqqas ta' provvista. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta qal li l-ewwel parti tal-proġett għandha titlesta sa' April li ġej. It-tieni parti li tagħti għall-ħalluqa għandha tkun lesta sa' Mejju, filwaqt il-mina tinfetaħ sa' Lulju ta' din is-sena. Ix-xogħlijiet fuq il-proġett per se massivi se jkunu lesti sal-aħħar ta' April 2023. Rotot ta' dan il-proġett ikunu miftuħin kollha lesti biex jintużaw. Dak il-Luqa Junction Project qegħdin naraw li t-toroq mill-livell il fuq ikunu f'Mejju disponibbli għat-traffiku u t-tunnel qegħdin naraw Lulju. F'Diċembru li għadda l-eks mexxej Laburista Alfred Sant kien kritika b'mod mill-aktar aħraġ dan il-proġett u ddeskrivih bħala ġbejna.